L-4 ta' frar huwa mfakkar madwar id-dinja bħala l-jum iddedikat għal ġlieda kontra l-kanċer b'impenn internazzjonali biex miljuni ta' mwiet jiġu evitati permezz ta' żieda fl-arfien u l-edukazzjoni dwar din il-marda rrieda. F'din l-okkażjoni il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għażel li għatta l-lodwa ta' tlieta flimkien mal-Hospice Malta. Din l-għaqda mhux governattiva hija dedikata għal kura paljattiva li toffri lil persuni li jsofru mill-kanċer jew mart neuroloġiku. Post li xin toħroġ minn hawn, toħroġ titħaq titbissem għax l-imħabba, l-lozza, il-kura li jagħtu ġewwa din id-dar fil-hospice hawnhekk ġewwa Ħalbalzan hija xi ħaġa emozjonali ħafna. Xtaqna li niġu hawnhekk mhux biss bħala simbolu ma biex ngħaddu ftit ħin ma dawk li jiġu hawnhekk anke matul il-ġurnata biex parti mill-bżonnijiet tagħhom anke rispajt tal-familja jiġu hawn ikunu ma' xulxin. Ta' kull xahar bejn 50 u 80 persuna jiġu riferuti lil hospice din l-għaqda assistiet lil kważi 1200 familja matul l-2018 biex tlaħħaq mat-talba dejjem akbar u toffri servizzi aħjar. Il-Hospice Malta issa qed tħares lejn il-pass li jmiss dar San Mikiel. Din ir-residenza li se tissarraf fl-ewwel kumpless state of the art għal kura paljattiva se ssir f'dak li qabel kien l-Istitut Adelaide Cini f'Santa Venera. La darba jkun les dan il-proġett, kull pazjent se jkollu aċċess għal ġnien kbir li din ir-residenza hija monija bih, fattur li jkun ta' għajnuna kbira għall-individwi li jkunu qed jiġġieldu l-kanċer. Hospice Malta li hija NGO reġistrata toffri s-servizzi kollha tagħha mingħajr ħlas u tiddependi mid-donazzjonijiet tal-pubbliku. Fid-dawl ta' dan hemm bżonn għajnuna kbira biex ikun lest il-proġett ġdid tagħha biex il-persuni li tassisti ikunu jistgħu qattaw l-aħħar jiem ta' ħajjithom b'mod dinjitus.